Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Eżis ħuti natikom merħba għal din l-Ewkaristija qed nagħtu bidu għal din is-solennità f'dan is-santwarju tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu lill-Karmni Grima. Kien propju ftit il-bot minn din il-kappella li għandna warajna fejn hemm il-kwadru tal-Assunta, il-kwadru tal-Madonna ta' Pinu, illi Karmni Grima semet il-leħen ta' Marija. Ejjew nitolbu l-grazzja li bħal Karmni Grima wkoll nisimgħu il-leħen ta' Marija li sejħinna mhux tant leha imma lejn bina Ġesu. Bħalma nagħmlu dejjem kull sena lejliet din il-festa ninġabru ir-reliġjużi ta' għawdex, sorijiet u patrijiet u lajċi ikkonsagrati biex inroddu ħajli l-Alla anki tad-don tal-vokazzjoni tagħna. Tolbu l-Mulej jatina d-don tal-perseveranza għal-merti ta' Marija u nitolbuh il-grazzja li jkompli jsejjaħ żgħażagħ ġenerużi li jimxu warajh bħala nies ikkonsagrati kompletament lilu. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri għad-disa. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għamil u billi ħallejt tmirijieti ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-Mulej Alla tagħna. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Gloria lill-Alla fil-oli tasmewi.
nitolbu u Alla ħanin iqaf magħna bnedmin dgħajfa biex aħna nagħmlu l-festa tal-Om Qaddisa tAlla imtella s-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu. Bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu minn ħżunitna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari il-ktieb tal-profeta Zakkarija. Għajjad bil-ferħ u nfex fil-għena bint Sion, għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok oraklu tal-mulej. U kotra kbira ta' ġnus jinaqdu dakinhar mal-mulej u huma jkunu il-poplu tiegħi. U jiena nammar f'nofsok. Imbagħad int taraf li l-mulej tal-eżerċiti batni għandek. U l-mulej jieħu l-Ġuda bħala semu mill-wirt fl-art imqazza u jerġa' jaħtar lil Ġerusalem. Żommu skiet quddiem il-mulej intom il-ħajjin kollha għax stembaħ mill-amara mqazza tiegħu. Il-kelma tal-mulej. Assal minn wieġbu, is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Iva, min issa il-qudiem kull nisa li sejjaħ li ħinja, għax is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar, qaddis u l-isem tiegħu. Is-setani għamel miegħi ħwejjeġ kbar. Il-ħniena tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu u wera l-qawwa ta' driegħu. Xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Is-setana. Niżżel is-setana minn fuq it-tron tagħhom u olla l-iċkejknin. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġuħ u l-onja bathom il-barra b'xejn. Is-setana. Ħaħsib Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħniena tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. Wara li Ġesu tela s-sema, l-Apostli reġgħu lura lejn Ġerusalem mill-għolja imsejħa taż-Żebbuġ li l-bogħod mill-belt daqs il-mixja tas-Sibt, jiġifieri xi nofs mil. X'kien daħlu l-belt telgħu fil-kamra ta' fuq tad-dar fejn kienu joqogħdu. Huma kienu Petru u Ġwanni, Ġakbu u Indrin, Filippu u Tumas, Bartilmew u Mattew, Ġakbu bin Alfew u Xmun jgħidulu l-Imħeġġeġ u Ġuda bin Ġakbu. U l-koll qalb waħda kienu jitolbu flimkien ma' xi nisa u ma' Marija Om Ġesu u ma' qrabatu. Il-kelma tal-mulej.
kien jgħid Verġni Marija li jemmint li seħ kun ma bat jgħidlek il-mulej. Alleluja, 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 Il-mulej ma'kom, għarri mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien sar tiġ f'Kana tal-Galilija u Ġesu kienet hemm. Ġesu kien mistieden għat-tieġ u wkoll flimkien mad-dixxipli tiegħu. Billi ma kienx fadal iżjed inbit, Ġesu qartlu, m'għandhomx inbit. U Ġesu qalilha, x'hemm bejni u bejnek, mara, is-sija tiegħi għadha ma waslitx. Ġesu qalet il-qaddejja, għamlu kull ma jgħidilkom hu. Issa kien hemm ftit 6 ġarar tal-ħaġar, imqiegħda hemm qarriet tal-purifikazzjoni tal-lut. Kull waħda minnhom tasa' xi 100 jew 120 litru. Ġesu qal lill-qaddejja, imlew il-ġarar bl-ilma. U dawk imlewhom sa xifer. Imbagħad qalilhom, issa ħudu minnu u newluh lil dak li qiegħed jieħu ħsieb il-mejda. Huma marru jagħtulu. U daq l-ilma mibdul f'inbit. U billi ma kienx jaf minejn ġie, għalkemm il-qaddejja li ħadu mill-ilma kienu jafu, sejjaħ lill-arus u qallu, kulħadd l-inbit it-tajjeb iservi l-ewwel, meta mbagħad ikun ħadhom iġibu dak li jkun inqas tajjeb. Imma int l-inbit it-tajjeb erfajtu sa issa. Dan li għamel Ġesu f'Kana tal-Galilija kien l-ewwel wieħed fost is-sinjali tiegħu. Bih wera l-glorja tiegħu u d-dixxipli tiegħu emmnu fih. Il-kelma tal-mulej. Meta kont novizz, da mhux il-bieraħ ta' ħafna snin ilu, kenna patri li kien jagħmel il-miraklu tat-tieġ ta' Kana, imma kien jagħmlu bil-kontrarju. Għax l-inbit biex iservi tant kien iżidlu ilma li fl-aħħar l-inbit kien isir ilma. Apparti ċajt, il-Vanġelu ta' Kana, min jaf kemm il-darba smajnieh, rik ħafna, ħanaqbad ftit fuq kelma waħda ta' dan il-Vanġelu. Meta San Ġwan jgħid illi spiċċa l-inbit f'dan it-tieġ, f'dan il-mument ta' ferħ, u Marija ndunat u lil Ġesu tgħidlu huma m'għandhomx inbit. Kemm sabiħa dil-kelma? Il-Madonna mhux tant l-inbit kien l-interess tagħha, x'kieku l-inbit biss kien l-interess tagħha, kienet tgħidlu lil Ġesu spiċċa l-inbit. Ma l-interess tagħha kienu l-arajjes, huma l-arajjes m'għandhomx inbit. U dejjem tolqotna ħafna din il-kelma, il għaliex dejjem nara fiha dik is-sensittività ta' qalb femminili, ta' qalb ta' dik is-sensittività tal-qalb illi ma waqfitx fuq il-materjal, imma ħasbet dawk iż-żewġ persuni illi minħabba li verament kien spiċċa l-inbit kienu se jaqgħu għaċ-ċajt quddiem kulħadd. Nistgħu ngħidu li l-Madonna kellha qalb sensittiva ħafna, kapaċi tisma' il-karba ta' dawk l-arajjes, karba li kienet mingħajr kliem. Araw xi ġmiel.
Da bħal ħafna drabi l-ommijiet tagħna kapaċi jifmuna mingħajr ma ngħidu nofs ta' kelma. Jiena għad għandi ommi ħajja mimlija bl-omor u meta kont pereżempju Tripli u meta kont dan l-aħħar it-Terra Santa u l-bombi għaddejjin kienet tgħidli m'intix sew, kont dira le ta' ma sew qiegħed mingħajr ma ngħid xejn. Konna ħbil ovvjament għaliex konna għaddejjin minn momenti mhux sbieħ imma biex ma ninkwetajiex. Niftakar darba nofsajta ħanejda. Qatt ma kont ngħidilha meta kont Tripli x'kien jinqala. Qed tifhem ma darba dejjem ngħidilha kollox sew ta' m'hawn xejn ta' kollox kwiet. Darba ċemplet qalt li imma splodit bomba dejn il-knisja tagħkom qaluli qedtilha ma kienet żejra ta' ma kienx kbira. Dik is-sensittività ta' ħarsu lejn Marija. Dak it-tieġ ta' Kana illi ssir daqshekk sensittiva illi karba mingħajr kliem kienet kapaċi tismagħha. U aħna nafu x'għamlet il-Madonna ma ndaħlitx biex iġġib l-inbit jew biex torna l-inbit imma qiegħdet is-sitwazzjoni tal-Arajjas kompletament fidejn Ġesu. Meta tgħidlu huma m'għandhomx inbit u meta Ġesu jgħid ammana x'għandna x'naqsmu mara, is-sija tiegħi ma waslitx, ma qed tinsisti, qiegħed kollox fiduċja kbira fidejh tant li daret fuq il-qaddejja u qaltilhom għamlu kull ma jgħidilkom u xi ġmiel. Kemm inħobbek nikkontempla nġib quddiem għajnejja din il-qalb sensittiva ta' Marija illi kapaċi nerġa' ngħid tisma' l-krib tagħna l-bnedmin u twaslu fil-qalb imqazza ta' bina Ġesu. Il-lejla kien dunajtu nġbarna reliġjużi ta' Għawdex u li konsagrati għalhekk dan numru kbir ta' sorijiet u anki lajċi ikkonsagrati fostna. Kull sena ninġabru biex niċċelebraw din il-festa tas-sejħa tal-Madonna ta' Pinu u b'mod partikolari din is-sena u xek is-sena tal-ġublew xtaqna illi dan ikun mod sempliċi ħafna il-ġublew tar-reliġjużi. Ma taħsbux għanejt kelma issa lill konsagrati, ma taħsbux illi dan il-ħsieb xkejken fuq Marija jista' jiddeskrivi wieħed mir-rwoli tagħna fil-Knisja. Aħna li għall-grazzja tagħha l-mulej sejħinna biex nimxu marajħ bil-konsagrazzjoni tagħna fid-diversi ordnijiet u kongregazzjonijiet reliġjużi tagħna. Però bħal Marija in komuni għandna dan ir-rwol speċifiku illi jkollna dik is-sensittività tal-qalb biex nisimgħu il-karba ta' ħutna il-bnedmin. Nisimgħuha u nqeduha fil-qalb ta' Ġesu. Sisters ikkonsagrati, xejdunna n-nis meta jarawna. Sister, father, itlob għalija. Veru jew mhux veru? Itlob għalija. Umbatin inkomplija xi kultant, ngħidulhom minn titlob ukoll. Jgħidu ma tiegħek jasal aktar. Jien ngħidulhom tiegħi ma jasalx aktar. Imma jien fid-dmir li nwassal talbek quddiem Ġesu. Ekku, aħna niċċelebraw din il-festa tas-sejħa il-Madonna ta' Pinu għamlet l-karmni kbira, grima. Ejjew niftakru f'dan ir-rwol tant sabiħ tagħna. Ejjew aħna konsagrati ma mhux aħna biss anke ħutna l-insar, ma aħna forsi b'mod partikolari. Ejjew ikonna dik il-qalb sensittiva biex nisimgħu il-krib ta' ħutna l-bnedmin. Dawk viċin imma anki dawk il-bot, il-karbiet individwali imma anki palissa aktar minn ġranet oħra anki l-karbiet tan-nazzjonijiet
u ta' min qed ibati. Wejjew bil-fiduċja ta' Marija inqedu kollox fil-qalb imqazza ta' Ġesu biex issaħ dejjem ir-rieda tiegħu. Jalla l-mulej Ġesu għal-merti ta' Marija jirfina fina, jirfina f'qalbna din is-sensittività tal-qalb biex maqudin ma' Kristu saċerdot inwasslu dejjem it-talbiet tal-ħutna l-bnedmin quddiem Alla l-Missier biex flimkien namlu dejjem dak li jrid minna il-mulej Ġesu. Bit-talb tagħna l-ilma tal-ħajja ta' kuljum kapaċi jinbidel f'inbit tajjeb u abbundanti. Ikun infaħħar Sidna Ġesu Kristu. Ejjew issa flimkien nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox. Dak kollu li jidher u dak li ma jidhirx. Iben waħdini t'Alla, ibnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħalġ bis-seta minn Marija Verġni u sar bniedem salbuh għalina. Miet u difnu u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liban li hu meqjum u mweġġa' fl-imkien mal-Missier u mal-Liban u li tkellem fomm il-profeti u fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Faqda sħiħa ma' Marija il-Verġni Om, il-mara tal-fidi u dik li tat ħajjita kompletament lill-Alla, impoġġu f'idejha t-talbiet tagħna u taħutna biex tressaqhom quddiem it-tron ta' Alla. O Verġni ta' skiet li taf tisma', iftħilna moħħna u qalbna biex bħalek nisimgħu u nilqgħu il-kelma divina li ta' kuljum tiġi imwassla lilna permezz tal-Knisja mqazza. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Verġni ubidjenti li tos f'qalbek il-kelma, imlina bil-kuraġġ biex fedeltà u mħabba inwieġbu għal dak li jitlob minna il-mulej. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Verġni tat-talb, għallimna namlu minn ħajjitna innu ta' tifħir lill-Alla għal kobor tal-ħniena li huwa juri magħna. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Verġni u sieħba tal-feddej, inti qsamt fid-dbatijiet ta' ibnek fuq is-salib. Enna biex namlu minn ħajjitna offerta safja lill-Missier. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej. Verġni glorjuża tas-sema, żomna taħt il-ħarsa materna tiegħek u kun għalina gwida u għallima spiritwali fil-mixja tagħna lejn is-sema. Nitolbu. Isma'na nitolbuk mulej.
O mulej Alla tagħna li joġbok issejħilna biex niġu f'dan il-post qaddis li minnu l-interċessjoni tal-Verġni Marija mollija s-sema ixxerret għad kbir ta' grazzi fuqna. Għatina qalb safja u twajba ħalli nikbru fil-fidi u mmexxijin mill-kmandamenti tiegħek nitalmu nħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna bħalna nfusna l-istess Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla, il-Missier li jista' kollox. Ferħanin bil-festa ta' ibnek, nofrulek mulej is-sagrifiċċju ta' tifħir biex b'din il-qima qaddisa u l-grazzja tiegħek niksbu dejjem iżjed il-frott tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna l-fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew. Mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġid għas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nroddulek ħajr. Nfaħruk u nberkuk waqt li qegħdin nagħtu ġieħ lill-Verġni Mqaddsa Marija. Bil-qalb bla teba ilaqet il-verb tiegħek u stħoqilha tnislu fil-ġuf tagħha ta' Verġni. Tat lid-dinja lil dak li ħalaq kollox u hekk waqfet mal-Knisja fil-bidu tagħha. Ma' ġenb is-salib laqet l-aħħar xewqat tal-imħabba tal-Alla għalina biex tħares bħala wlieda l-bnedmin kollha imnislin għall-ħajja tas-sema bil-mewt ta' Kristu. Sieħbet it-talb tagħha ma' dak tal-Apostli. Hija u magħhom kienet tistenna il-miġja tal-Ispirtu Mwiegħed u hekk saret ix-xbija tal-Knisja titlob. Imtella fil-glorja tas-sema b'imħabba ta' tieħu ħsieb
il-Knisja fid-dinja u tħarisha fil-mixi tagħha lejn is-sema sa ma jasal jum il-mulej fis-sab kollu tiegħu. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha ntennulek l-innu ta' tifħir u nkantawlek bla qiegħda. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull dusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata biex minn rajh ibati bħal ħobs ratt il-ħajr qasam tal id-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla għal-kalċi, reġa ratt il-ħajr, tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u ixorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxarret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi. Li niklu dal-ħof inħabru l-mewtijen mulej samati. Għalek aħna namlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. Unroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk u mit-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Ljun 14 mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sepp tiegħek.
خاننا لينا الكل نطلبوك قاتللنا وكل الورد tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni mqazzom malla Marija, mal-raġel ġus taħħa San Ġusepp, mal-Apostli, il-qaddisin kollha li għexu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna namlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet ikun li trid int kif is-sema jgda fl-ard. Atina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u l-għaqda li jien trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li Paċi li jgħid Marta. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet ta' dinja, ħenjin aħna li ġejna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Iżda għid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa.
qabilna mulej bis-sagramenti tas-sema. Aħna niċċelebraw il-festa tal-Verġ Nimqazza Marija ta' Pinu. Għamel fil-ħnina tiegħek li aħna nimxu fuq il-passi tagħha u naqdu l-misteru tal-fidwa kif jixraq bi Kristu Sidna. Fil-qosor ngħidilkom il-programm ta' għada, propjament il-festa ta' Pinu kif tafu hija 22, ma peress li llum kienet il-festa tal-Korpus, allura il-festa tiġi trasferita. Il-programm ta' għada huwa hekk. Filgħodu il-quddies ikun fis-6, fis-7:30, imbagħad fid-9 il-pontifikal mill-Isqof Anton, l-Isqof tagħna. Fit-tmiem il-pontifikal issir it-talba tas-supplika. Ġifieri dejjem qrib il-10 għaliex anke storikament 142 sena ilu propju għal ħabta tal-10 ta' filgħodu Carmela Grima semet il-leħen tal-Madonna mill-kwadru. U għalhekk f'dawk il-ħinijiet l-Isqof jidħol u jressaq f'isimna il-koll is-supplika lill-Madonna ta' Pinu. Imbagħad ikun hawn quddiesa oħra fil-11, il-Knisja tibqa' miftuħa għat-talb fiskiet u għall-adorazzjoni. Imbagħad il-quddies fil-għaxija ikun fis-6 u fis-7:30 pontifikal ieħor immexxi mill-Isqof George Frendo. Is-santwarju jagħlaq għal ħabta tad-9:30. Barra minn hekk nixtieq infakkarkom li s-santwarju ta' Pinu għadu kemm ippubblika ktieb sabiħ ħafna ta' tfal, kollu pitturi oriġinali bl-idejn għat-tfal. Pero dan il-ktieb ippermettuli, speċjalment intom il-ġenituri u n-nanniet. Dan il-ktieb huwa ktieb ta' tfal, imma ktieb għalikom il-ġenituri u n-nanniet. Ippermettuli ngħidilkom biex it-tifel joqgħod kwiet hija illużjoni li jien nagħtih il-mobile jew it-tablet ħajjoqgħod fil-ġemp, ħajjoqgħod bi kwieti u lili ma jtellifniex mill-faċendi. Dan il-ktieb qed nagħtuh lilkom ġenituri biex nagħtukom ċans li għall-inqas pereżempju fl-għaxija qabel jorqod jew waqt l-ikel taqraw lil-uliedkom ftit minn dan il-ktieb. Għax uliedkom mhux il-mobile għandhom bżonn ir-relazzjoni tagħkom. Għandhom bżonn jitkellmu magħkom. U dan il-ktieb jgħinkom biex tinżlu għal livell ta' tfal u tgħaddulhom din il-ġrajja hekk importanti tas-santwarju ta' Pinu. Għax xi wħud ippruvaw anke ipittru din il-ġrajja bħalli kieku xija invenzjoni, xi fairy tale. U għalhekk inħeġġeġ biex il-ġenituri jekk jakkwistaw dan il-ktieb propju sal-aħħar ta' Ġunju, il-ktieb qed jinbieħ bi prezz speċjali ta' 12.50 €. Mbagħad mill-ewwel ta' Lulju jinbieħ bil-prezz tiegħu normali ta' 15 €. Ma dan il-ktieb qed jingħata wkoll ktieb ċkejken għat-tfal ukoll biex huma jistgħu jagħmlu l-attivitajiet fuq dak li qraw f'dan l-istess ktieb. Grazzi u l-festa tajba u nemmnu dejjem li l-ħarsa ta' Marija qiegħda tibqa' dejjem fuqna. U għalhekk ejjew nagħmlu dak li qalet lil Carmela Grima u flimkien ma' Patri Girlando ngħidu dawn it-tliet avamarijiet il-lejla partikolarment nixtieq li nofruhom bħala tarba ħerqana għal vokazzjonijiet reliġjużi u saċerdotali. Interessanti, forsi ma nafx ġitkomx f'moħħkom. Aħna din il-festa ma nsejħuliex il-festa ta' meta l-Madonna deret, imma nsejħula il-festa tas-sejħa tal-Madonna.
Marija għada issejjaħ. Il-problema hi li aħna ma għadniex nisimgħu. Għalhekk ejjew nitolbu għaż-żgħażagħ tagħna biex huma jarfu jilqgħu kif għamlet Marija is-sejħat li l-mulej jagħmlilhom. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iban u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristo.